Sinjuri nselmulkom u nilqawkom għal dan il-podcast din hija l-ewwel esperjenza tagħna hawnhekk fil-Gazin 12 May fejn ħankunu qegħdin ninxandru dan il-podcast u dan qegħdin nagħmluh fl-okkażjoni wkoll anke tal-25 anniversarju minn meta s-surmast Maestro Herman Ferrugia Franz sar surmast ta' din is-soċjetà, ġifieri propju fl-1999. Aħna hawnhekk kellna esperjenzi illi meta kellna bżonn nagħmlu radju għamilna radju, kellna frekwenza li konna nxandru fuqha. Meta fi żmien il-Covid derilna li għandna nkunu qrib in-nies permezz ta' programmi televiżivi, anke irnexxielna nibnu studio ta' television u anke bdejna nxandru niftakar il-festa. U issa biex nimxu ma' żmien moda il-podcast, il-mezzi soċjali u allura qegħdin nagħmlu dan il-podcast. Ma kienitx idea tiegħi, kienet idea tas-surmast innifsu illi nilqgħu magħna hawnhekk lil Herman Ferrugia Franz. Herman l ħaġa sħaddilek Herman sewwa jiena matul dan il-podcast. Dik kienet idea tiegħek illi nagħmluh dan fl-okkażjoni illi f'Diċembru li ġej sewwa, ġifieri għandna ndumu niċċelebraw matul din is-sena, f'Diċembru li ġej inti kont sirt surmast ta' din is-soċjetà hekk. Iva, l-ewwel nett nirringrazzjak. L-ewwel ħaġa rrid ngħidlek ma nisma' l-kelma maestro. Dik iddiaqna ħafna. Fil-fatt naħseb ta' min nibda biha di qed inħossek fl-ambjent Malti qed nobbużaw minn din il-kelma, kulħadd bid-dinja maestro. Imma toġbok surmast tiġifieri. Tant kulħadd qed juża. Jiġifieri tant. Imma senna nara għax pereżempju jiena għandi t-tifel jiġi hawnhekk u dejjem nafżaħ li qatt ma jirreferi għalik pereżempju bħala Herman, imma jirreferi għalik bħala surmast kif aħna lill-alliem ngħidu teacher jew miss jew ikollhom rispett lej daw. Naħseb toġbok il-kelma surmast. Li inti tindirizza ġata surmast ma fiha xejn. Inti dejjek maestro. Imma qed jiġri llum qed jiġri li speċi qabel il-kelma konna nibżgħu ngħidu, speċi li xi ħadd għandu ċertu rispett li tgħidu lil ħaġa. Illum sirna anke tisma' fuq ir-radio minn hemm din fuq ir-radio. U se ngħidlek minn bdej. Illi xi ħadd għadu jibda dan. Ma bdejtix jien, Le, kieku ngħidlek. Xi ħadd għadu jibda xi ħadd għadu maestro. Allura ġiet magħna l-mużiċisti issa qisu t-titlu ta' ridikolu. Jiġifieri biex issir maestro dement li tagħmel il-grade. Hija xi ħaġa rispettabbli li konna nużawha. Għal xi ħadd mhux xi ħadd speċjali. Imma se naqra l-MRO għadkom tikdbuha? Tikdbuha. Pereżempju jien ma niktibix imma meta nagħmlu konċerti. Preċisur Mażretur Herman Ferrugia Franz għax jien qatt ma rajt orkestri barranin. Milu taħwix beddi. Qatt ma rajt orkestri barranin u hekk li xi ħadd jikteb maestro Malta biss. Hu paċenza xeridu naġlu ħafna. Għax hemm ħafna xi nsemmu. Mela, issa di ta' Franz ġiet wara u niftakarni kien hemm xi erba' hekk minn warajk joqogħdu jgħidu Franza u da. Jiena kont ngħidulhom Franz ommu u di hija komuni li kull jum il-mama tiġibru. Sa tiegħek inserta vera kun jom jidħol fil-mużika nara ħafna. Dawk it-tnejti jiġifieri Ferrugia Franz it-tnejti. Taf kif ġiet dik meta kont żagħżugħ ma kontx nużaw. Imma meta tiżżewweġ taf inti l-ewwel tmur is-social service. U minn kien hemm qalli kemm għandek kun jom il-mami sabiħ għalli Franz. Għatlu iva, għalli żommu data wara d-desk. Għatlu nistajjin, għalli mela le, dort li dik minn it-tfajla u Stefania. Għatti la, nżommu għalli iva, izbaħek, da sekk, u ġbir meta żewwiġt. Bdejt nuża Ferrugia Franz. Ikolli kedda biħex ħafna ħsbu Franz. Għax huwa Ġermin. Naf il xi ħadd jindirizzak Ferrugia Franz. Franz, dak huwa kull jom Ġermaniż. It-tnejn nafu. Għax il-bużdannu kien Ġermaniż. Issa jiena hawnhekk qabel ġejna hawnhekk bat li daw inti u daw kollha dati ta' x'għamilt u x'm'għamilx x'għamilt mhux m'għamilx mhux qiegħed daw. Inti kif irnexxielek iżżomm dad-dati kollha, inkluż meta pereżempju għamilt l-ewwel lezzjoni tal-banda, il-ħamis 23 April 1987. Dik meta ktibta did-data? Għax jiena bdejtu kollha imma ma niftakarx meta eżatt. Issa ngħidlek kif daħlet f'moħħi. Il-ħin kien joqsok tikteb hawn. Jiena ngħidlek bħala familja aħna la ħadd ma kelli dilettant tal-festi tal-ħadd xejn. Imma jiena kont hekk ma nafx kif kont inħobbhom
Min meta kont żgħir. Meta kont żgħir. U bdejt isni meta bdejt nikber ftit, niftakarni kont immur nixtri kazett mit-12 Mej, għadni niftakar li mkien l-ewwel wieħed tal-86 kien kazett niftakar Marum bil-emblema tal-86. Kont xrajt wieħed mill-gazin San Philip xar kien isfar blajn aħdar kien tajuli Salvo Gandolla niftakar ġabuli minn armarju. U kont nixxi anke niftakar kont xrajt kazett Manta San Giuseppe niftakar kien roza, niftakarhom. Ivi ma kellix, imma bad dejjem kelli ġibda. Li naħseb din il-ġibda ġiet jiena ovvja l-ħerzien. Ovvja l-ħerzien speċi kien jarmaw ta' 12 Mej. In-nanna tiegħi toqgħod Lazzaro Pisani. Viċin. Lazzaro Pisani hemmhekk kienet jgħaddi l-marx ta' filgħodu. U ivi għad kont naf fil-bidu meta kont żgħir, għad kont naf jisu jeżisti x'imkien ħafna fit-12 Mej, konna noqogħdu lej il-parti ġdida. Issa, u trid tħajjar din tagħlem il-banda. U kemm kellek żmien? Fl-87. Fl-87 kemm kellek? Intwilet fis-74. 74. Xi 11 xi ħaġa le. Issa ħanajdlek kif ġiet ta' 23. U meta ġejt ewwel lezzjoni, niftakar ġejt il-Gazin, kien hawn ġewwa Farrugia. U meta kont d-dar bdejt nisma' l-Murtali. U n-nies bdew jgħidu isma' l-Murtali llum San Ġorġ 23 ta' April. Allura ma nżejta qatt li jiena l-ewwel darba mit-lezzjoni f'San Ġorġ 23 ta' April. Għalhekk ma ninsiex. Inti ma tiftakarx lil Johnny Chantar allura? Le. Ma tiftakrux? Ara jien l-ewwel li bdejt ma' Johnny Chantar bdejt. U mbagħad niftakar kien ġie ġew, naħseb ġew ġie fl-87 jibda jgħallem jien. Mela. Jien kont l-ewwel żmien tiegħu. Min tal-bidu. Kont l-ewwel żmien ta' ġew Farrugia. Issa, min ġabek hawn il-ġenituri ma kienu għax kellek 11 ma kienx tiġi waħdek. Le, issa, mbagħad jiġifieri biex ngħidu hekk, jiġifieri jiena li għall-festa San Philip kienet daw dejjem. Ħruġ minn niġġa. Jiġifieri niftakarni minn ma jiftakarx jħruġ minn niġġa, naħseb inti tiftakar. Fl-erba' il-Knisja tintela min-nies. U jekk tmur jiġifieri xejn joħroġ San Philip fit-8 m'għandekx ċans issib post u l-Knisja kienet tkun mimlija. Mhux kif tkun illum, jiġifieri fejn niċċeċ ta' San Giuseppe u d-duluri hemm tifga bin-nies bil-wiefa. Ħruġ min-niġġa niftakarni, noħorġu għan-nhar tal-Art tas-Sibt, nhar tal-Art dak li kien hawnhekk. U il-marx ta' filgħodu, dik kienet il-festa mija, jiġifieri dawk it-tliet affarijiet da. Imma mbagħad jiżni tħajjar li tgħallem il-banda għas naf kif. Ma nafx. Għas taf kif? Le. Ma kellekx din l-imħabba il-mużika partikolari. U laħad direttant tal-festa, imma hekk ma nafx kif. Issa, jiena li dak iż-żmien kont qiegħed tiġi hawnhekk, jiena kelli 5 snin meta. Ġin kont nitgħallem qabel. Kont nitgħallem qablek kelli 5 snin. Ġi fl-87 niftakrek ġej lilek hawnhekk, però dejjem kont kollha konna naraw illi qiegħed mhux timxi l qudiem ma tiġri fit-tagħlim. U anke bħala jiena niftakar kien doq l-Althorn, kont bħala mużiċista, kont mużiċista tajjeb, ġifieri għaliex rana nkunu qed nisimgħu il-xulxin ma ġemm xulxin, jiena kont diżastru niftakarni, ġifieri, jiena ta' 16 sena tlaqt lem illa għaliex ma kellix din l-imħabba kbira. Issa mbagħad inti bdejt tagħmel daw il-grades, issa il-grades meta it-teorija ġifieri, kont bdejthom ma' Joe Farrugia u għamilt sal-5 ma' Joe Farrugia u x'hekk. L-ewwel nett tajjeb li ngħidu li li kont se nistaqsik, imma kellek din l-ambizzjoni, għadha kulħadd jaf li meta inti tibda l-grades, dement li tasal grade 8, u mbagħad tkompli u tkompli tilħaq, allura mbagħad bdiet din l-imħabba lejn il-mużika jew le? Le, imħabba lejn il-mużika jiġifieri dejjem kien hemm, imma mhux jiġifieri imħabba lejn kif sabad ngħidlek il-festi jew ma nafx kif, jiġifieri tħajjart li niġi daqshekk, nitgħallem strument, dik bdiet. U bdiet tiżviluppa. Issa, l-ewwel inti tajjeb li ngħidu, jiġifieri di għax qed ngħidu grades u mhux grades. Ta' min infaħru ħafna il-ġewwa Farrugia li tisemminti li kienet ħaġa rivoluzzjonarja ħafna. Kbira. Li f'gażin ta' banda qed ngħidu aħna fl-89, 87, 88, 89 kien jagħmlilna l-eżamijiet tal-London College. Dik kienet xi ħaġa li ma ssirx fil-gażini tal-Banet Maltin. Jiġifieri li hawnhekk. Li hawnhekk fl-89 konna nagħmlu l-eżamijiet
ġol gazin, Ma kien xi konniex ħaġa ma konniex inħallsu kbira, għal ma sent. konniex inħallsu. Ivri Joey kien vera vizjonarju u ħaġa li jien komplejt namila u komplejt nżommu f'moħħu. Ivri jien għandi tal-grade 5. right? Ta' Joe Farrugia. Umbat mortan. U bħala student tal-gazin, fil-fatt jien arsistejt ħafna wkoll biex aħna bħalissa studenti li irresqu fisem iż-gazin, ġifieri aħna fuq ċertifikati tfal kollhom 12 mayben, ġifieri aħna irrikonoxxuti mill-London College li aħna bħala skola li ndaħlu l-istudenti. F'dal każ naħseb isem l-iskola li huwa ma jitqaw. It-tnejn bowt. Amante. Issa ħaniġu għali għadik għax hemm ħafna xnejdu dwar ir-riforma mużikali. Jina naħseb li saret darbtejn iktar milli darba. Dejjem kien hemm l-ewwel tentattivi su fl-2007 hekk u xi ħaġa hekk. Mbagħad ma nafx kien ġara jisom kwitaw l-affarijiet imma mbagħad inħolqot din ma ejja għax hemm ħafna xnejdu affarijiet mill-passat sewwa. Issa, però jiena xorta nibqa' ngħid illi naħseb illi inti kont ambizzjuż bħala persuna, ġifieri x'imkien ġa moħħok kellek illi tixtieq li xi darba jinna fissir is-surmas tal-banda twersmi. Ejdinna jekk kellek x'imkien. Jekk metta qatt tgħidha l-lejl. Le, ħanejdu hekk, id-direttura inħobba. Jien niftakarni nixtri l-iskors qabel mhux bħallhom, jiġifieri jinnaf iġibhom bl-internet u hekk, ġifieri irid nordna minn barra bit-tra. Ikollok il-partitura tal-istrumenti kollha. Mela kont nixtrihom, kont inġemma, jiġifieri jiena il-flus li kont inġemma kont nonfoqhom. Immur il-belt nixxi kazett tal-mużika bl-inġemma u nġib il-mużika minn barra biex jiena noqgħod nara l-iskors u bad għal dawk li forsi mhux qed jifhmu qegħdin jarawna bħalissa dana bażikament ikollok dil-partitura u jkollok il-partituri tal-istrumenti kollha taħt xulxin biex tkun taf taqrahom daw flimkien, ġifieri inti tkun taf li l-klarinett qed jisbalja bħalissa għalhekk iddawru ħafna l-paġni, intom għax inti line timxi. Eżatt. L-iskor tkun twila, tkun kbira. Jiena ma jirnexxilix inlaħħaq ikollok moħħok vera għaddej dak il-ħin. Issa, ovvjament huma bqajt għaddej sakemm u mbagħad anke bdejt ikollok din il-ħajra li jkollok anke l-kompożizzjonijiet tiegħek. Ix-xewqa naħseb jiena ta' kull min. Jekk niġu ġifieri għalija l-ewwel nett Joe Farrugia u ħaġa nsemmih. Kien vera raġel li meta għamilt il-grade 5 għal inti m'intix tajdejja iktar. U kien qabbadni ma' Charles Ammit ħalluha li Charles Ammit kien bħala teacher. Wara Carmelo Paċ, qabel kien hawn Carmelo Paċ, ġifieri kulħadd għand Carmelo Paċ jekk trid tilħaq. Meta mit Carmelo Paċ naħseb xi lejtis kien laħaq Zammit, kienet ħaġa kbira biex tmur tistudja Zammit u flus, eċetera. U stess kien irranġa li ma' Zammit u komplejt ma' Zammit, jiġifieri kien vera. Għajt għaddej sa. Jiġifieri mbagħad ma' Zammit komplejt l-istudju niftakar meta mort għand Zammit nirċievi traddar għalli inti ġiel taċċettat biex tistudja l-orkestrazzjoni, il-fuga, kontrapunta, t-taxet jgħid, iva, u komplejt miegħu. Imma naħseb mbagħad dik huwa l-istudju tal-mużika, id-direttura ħaġa oħra, id-direttura li tkun fi. Issa inti għamilt il-massimu tal-affarijiet anke tħalt l-università. Dik ħaġa oħra. Tiġi għamilt diploma l-università. Jiġifieri, issa, ħa nistaqsik xi ħaġa. Hemm limitu kemm wieħed jistudja l-mużika? M'hemmx limitu. Ġinti tista' terġa' tidħol tistudja. Hemm hekk. Bħalissa, per eżempju, tinteressana ħafna l-istorja. L-istorja tal-mużika. Fimni, dan inti dejjem tanalizza, dejjem tara x'kienu ħiereġ fejn sejra l-kompożizzjoni. Per eżempju, nanalizza ħafna kompożituri li huma l-kompożituri naf, il-kompożitur tista' Carl Jenkins, per eżempju. Tara x-xogħlijiet tiegħu. Il-kompożituri tal-film. Il-kompożituri, per eżempju, ma tantx jiena. M'intix mitħla tagħha. Mhux mitħla tagħha. Imma orkestrali ħafna, minuta. Mhux mitħla tagħha, qatt ma kontx fanatiku tagħha. U ma tantx kont fanatiku ta' faqala. Għax il-mużika tal-films, pereżempju, huma kbar, John Williams, Hans Zimmer,
U jirrakordjaw bl-istrumenti vera wkoll. Imma meta tkun tanalizza l-kompożituri kif imxiet il-kompożizzjoni fis-seklu 20, tibda tara li huma tiġibu daw l-affarijiet ħafna drabi noqgħod attent kif ngħidha, ma dik ir-realtà. Qed ikunu kopjisti ġifieri. Pereżempju Karl Orff kbir ħadd kważi imma mbagħad nafu John Williams li ħafna ġieli ħafna mużika u hekk. Qed tifhmu jkun hemm relazzjoni, ġifieri ħanipprova Ennio Morricone. ħanispjega. Ħanibdew minn hawn. Il-mużika tal-films hija ħaġa oħra. Ġifieri jekk inti tistudja l-kompożizzjoni f'konservatorji, dawk hija meqjusa jisa bħala pop composition. Għax inti dak il-ġeneru ta' kompożizzjoni romantika diġà laħaq il-milja tiegħu. Qed tifhem ġifieri inti di bħal l-armar tal-festi, per eżempju, inti għara il-pavaljoni barokku hekk bħal arti meta jikkontribwixxu xejn għala. Għax dak huwa ġeneru li diġà ġie żviluppat you are copying. Bħal minti qed Pitter u Pitter jisu xi wiċċi dik huwa żmien li għadda issa. Ħanibdew nsemmu daqsxejn is-sur Mastrijiet ukoll. L-ħaġa rridu nsellmu l-memorja għax għalina huwa tant importanti li anke f'dan il-podcast insellmu l-memorja tal-fundatur tal-banda 12 Mejl huwa is-sur Amante Attar taħna ħafna kienu jgħidulu is-sur Amante għax kien l-iskola, eċetera. Ma nafux. Jiena ma nafux hekk, sewa. Però mbagħad ovvjament il-banda marret fidejn Maestro Henry Camilleri. U inti hemmhekk bdejt fi żmien Maestro Henry Camilleri. Wara Henry Camilleri kellna lil Raymond Fenek idirli għal perjodu qasir. Wara mbagħad kien hemm Maestro Charles Kakija. Issa ħankun naqra challenging bħalissa. Jiena ngħid u di tista' tiġri lil ħafna nies dil ħaġa illi hemm timing fejn inti tista' ssir dak li tixtieq issir. U jekk taqbeż dak it-timing, jekk taqbeż dak il-momentum, inti tista' ma ssirx inti s-sur Mast tal-Gazin 12 Mejl. Ejdilna x'kien ġar eżatt bejn wieħed u ieħor. X'tiftakar inti fl-1999. Illa li xkiku dak il-perjodu nqabeż pereżempju, probabbli għandna xi sur Mast ieħor hawn jista' jkun ġara hekk. Jiena li fuq din ħaġa bħalma tajb inti jiena kont bandist kif minn Henry Camilleri. Li minnu tallimt ħafna, kien raġel eżatt, kollox fi żmien konna nagħmlu programmi tajbin, kollox jipprepara kollox joħsib il-banda, ifri mhux bħas-sur Mastrijiet tal-lum, ma jagħmlu xejn fid-derieġu, ħafna sur Mastrijiet hekk illum, għaż jimxu qudiem il-banda, it-trend ta' Malta, mhux jiena hawnhekk ta'. Imma Henry kien ħadd ħafna eżempji tajbin minnu. Niftakarru anke jażel il-mużika jiġi, Mikiel jiftaħlu jġiblu l-whisky, jażel hekk kollox. U kienna nagħmlu programmi tajbin. Issa Henry kien ħadem ħafna l-banda, għax fi żmien Amante, il-banda tagħna kienet iddoq il-ġimgħa biss. Aħna l-ġimgħa konna ndoqqu biss biex daħlu ġranet oħra hekk. Allura kienu l-ġimgħa jagħmlu marċu jekk jifdal jagħmlu biċċa mużika. Henry daħħal it-traduzzjoni l-eles mal-ġimgħa, għax il-ġimgħa kien twil il-marċ, il-ġimgħa kien idur via l-Ħelsien, Venezjana. Imma Henry kien stabbilixxa. Ir-reżenja ta' Henry Camilleri kien tisa ħasdet naqra l-soċjetà u xejn. Henry kien stabbilixxa li l-ġimgħa nagħmlu programm tajjeb, istabbilejna l-erba' jiġri da. Wara Henry mbagħad kien ħef salda, ġifier biex kellna xi trinkwiet jew ġifier Henry ġast id-dejja ikompli fil-banet. Jiena naħseb ir-raġuni tiegħu kienet Henry kien raġel serju ħafna. Bdew din l-idea li jollew ħafna l-prezzijiet u hekk. Ġifieri. U jisow jitlaq mill-xena. Id-dejja dawn l-affarijiet. Naħseb dik kienet ir-raġuni aktar l-affarijiet meta bdew ġejjin illi jekk bandista marċ ta' fil-għodu ħajħu daqas xarpa ta' sur Mast. Ma biex ta' mersi. Biex nimxu pas, id-dina xaħġa dwar Raymond Fenek, id-diskrivih, jinnaf xaħġa. Raymond Fenek ma tanġi namaw. Orret, ma xaħġa tajba, id-dina xaħġa tajba dwar Raymond Fenek. X'tiftakar int?
ftit, ġifieri xhur, ġifieri programm wieħed għamel San Filip. Kien naħseb kellu tajjeb. Kien transition għal. Jagħmel marċi qabdu, għandu marċi ma' Malta, għandu marċi qabdu illi hekk ħadd il-pals tan-nies għandu xi wieħed trab il-knockout jew xi li. Ma ftit dami ma tantx ħalla impatt hawnhekk. Umbagħad instab kien Charles Kakija dak iż-żmien qisu Charles Kakija intalab biex isir Sormas naħseb wara Raymond Frena mhux hekk. Dak iż-żmien. Għax hu kien diġà bandist qabel. Dak iż-żmien ta' żmien ta' Charles Kakija u din qiegħda fil-minuti mhux qed ngħid xi ħaġa ħażina u tinkun kiesaħ. Fl-ewwel laqgħa l-għamluha miegħu kien hawn dik il-qisu l-affari dak iż-żmien li nkun jien ma nkunx jien għax jien kont isni. Qabel Charles Kakija. Dak iż-żmien. Imma kont inħoss. U inti tkun ta' dak żgħir. Kont inħoss li għadu żmien. Kont inħoss għadu żmien. Naħseb kien żmien ukoll ma niddeqax ngħid llum illi kien hemm Philip Gatt illi kien ikun hawn nafu li Philip Gatt kien Sormas tal-banda San Filip li kien spiċċa bl-inkwiet hemmhekk u kien xi hawnhekk wieħed qisu minna l-ħadni xorbu. Fatt illum għandna ħafna il-mużika tagħhom mużika kollox. U kont staqsejt anke lilu biex jieħu l-banda l-Philip Gatt imma kien marit u kien marriċ. Insellmu l-memorja ta' Philip Gatt jiena niftakar kont ħadni ħdeħ l-isptar xi ġurnata qabel miet jaħasra. Iva. Konna rajmela min kon ġejt miegħek. Kellu nifsu tqil. Dak kien l-għada miet li morna jaħasra. Tinsellem it-tfal tiegħu waħda minnhom tifla tiegħu nafa. Insellmilhom. Issa ċarli Kakija ta' qabel ma sar Sormas ta' hekk ta' kontribut kbir kien fis-70s u hekk fil-fatt il-ġew Farrugia u hekk u għallimhom u dawk l-affarijiet. U naħseb kien ħaġa sabiħa l-istaċċetta ittieħ dan ir-rikonoxximent il-ċarli li jkun Sormas ta' hekk. Jiġifieri għax ħadem ħafna għall-banda, mhux f'dak il-perjodu raħ għall-banda, dak għamel xogħol ta' Sormas hemmhekk. Imma fil-bidu ħadem ħafna. Jiġifieri fil-bidu meta kien hawn fis-70s kien hawn ħafna bandisti tal-post kif qegħdin niffurmaw isma' u kien jaħdem ħafna. Fil-fatt bħal ġew Farrugia hekk għandhom rispett kbir lih għax kien joqgħod jaqgħad ħafna piccolo banda kien jgħidula l-miljon u ħadem ħafna. U jiġifieri naħseb kienet ħaġa sabiħa li kien ġie mażur Sormas, jien ikkoperajt miegħu jiġifieri għamilna. Inti kont għamilt 7 snin assistent Sormas meta kien Charles Kakija. 7 snin assistent Sormas. U ħaġa sabiħa li ngħidu fuqu illi dal-aħħar sena l-għaddiet ġabilna il-mużika kollha illi u għaxu kellu ħafna mużika. U dem kien jinteressa ruħu li għamil arranġamenti u hekk ġab li kollox, kien jiġi s-sibtaw, jgħajjad minn isfel ħallina l-kaxxi ġifieri u bil-mod il-mod nikkatolizza. Issa, kellek imma ħalli niġu għad-domanda l-propja, kellek din il-biża illi jista' jkun illi jekk it-timing ma jkunx tista' mela l-ewwel ma rridx u mbagħad tista' tinqabes. Mhux qed inkun kiesaħ ta' ġifieri, imma qisu jintanġew naturali l-affarijiet. Illi għazaq konnod naħseb dawn l-affarijiet. Sinċerament qed ngħidlek, jiena dejjem rid, imma di dejjem li rid, illi jiena ninforma ruħi sew. Jien ma rridx insir Sormas ta' xina dilettant hawnhekk jew għax partitarju, jien rid inkun li fil-pożizzjoni tiegħi nagħti semmi sew u sem il-banda nisplodi għal fuq. Jiena ħdimt kemm flaħt. Nista' nassigura kelli jekk dak iż-żmien ħanibdew minn minn menħat illum żgur qed nemmnu ġifieri. Ħanibdew minn hawn pereżempju ma kienx komuni li tmur toħu dikri l-Università fil-Mużika. Jisu meta mort jien il-kors kien għadu fil-bidu tiegħu. Fis-sens mortu. Kont imur privat mhux. U dak iż-żmien kien ġifieri, fis żmien. Kont imur eżatt, kont imur privat mhux se ngħid min kompożitur magħruf Malti. Kien joħodli 15 lira nofsija. Kont niftaqar biex intihom. Li kienu flus kbar. 15 lira Maltija nofsija. Dak iż-żmien kienu flus kbar. U biex jgħidlek żewġ kelmiet u jikteb rimarka u titlaq il-barra. Imbirikom. Imma ħallasthom. Imma ġifieri xogħol jiena rajt illi
jiena ninforma ruħi tajjeb li jiena nkun informat fis-sens tifhimni li nipprepara ruħi sew. U li jiena meta niġi biex jisir sormas mhux biex ħanżir sormas għax imma nkun għax vera. U ħadd gost sirt nafa wara, ġifieri, imma żgur illi meta sirt sormas fil-99 nis mill-komitat għaw marru ħadu l-parijieri ta' Sur Masrit magħrufa ta' dak iż-żmien f'pajjiż. Jekk għandhom xi jaċċettaw li inti ssir. Ħani biex nispjegaw xi ħaġa. Għaxu bakkelmunu wara, għaluli. Biex issir Sur Mast, il-kumitat eżekuttiv irid jivvota bħal speċi, jiddeċidu bejniethom illi ssir inti. Imma mbagħad sirt. Issa, inti meta sirt kont vera rivoluzzjonarju, ġifieri letteralment, u mill-bidu bdejt tattakka mal-ewwel mhux biss fejn tidħol il-mużika, għax jiena ninnota xi ħaġa illi inti tinfluwenza l-tmexxija tas-soċjetà ġifieri fejn jitlu żgħażagħ jiġu jieħdu parir minn għandek, jekk kienu huma tan-nisa jiġu jieħdu xi parir minn għandek, iż-żgħażagħ semmejthom diġà l-eżekuttiv tan-nar, ħadd jiġi jgħidlek xi ħaġa. B'xi mod, tinfluenza, sa' ma għadux induru mal-lewza. U di xaħġa tajba, nara jiena nara xaħġa tajba. Ġifiri dejjem għettielek, jiena per eżempju lilek narak fil-politika. Ma inti ma trix. La nara is-sittina. Mbagħad forse meta tala is-sittin. Forse kienu jagħmlu il-President ġdid kien wkoll ftit ilu. Jiġifieri imma di vera li inti tidħol f'dawn l-oqsma kollha fil-gażis u kulħadd jirreferi għalik. U dibdejna nħossuha minn kmieni. Ismani. Mhux vera. Di soċjetà nħobba u provajt ninforma ruħi fejn tidħol l-istorja tagħha. Allura jekk kun taf ċerta affarijiet li xi ħafna drabi żgur jafuhom. Pereżempju jien naf milux riċerki l-għamel, noħu gost illi inkun informat u bat jisek meta inti turi li inti taf ċerta affarijiet. Qed tifhimni? Allora tikseb dik il-fiduċja wkoll. Eżattu, jiġifieri ma kontx naf, jien bad jinsid naf isma' l-banda tagħna ma kienx tista' tgħaddim il-pjazza. Il-banda tagħna kienet tibda minn fejn ġekkettier, iddur minn fejn ċimiterju u tispiċċaw biex tħallna fil-pjazza trabil kbir. U mbagħad l-ewwel darba. Inti kont tagħmel din riċerka biex iżhom id-drittijiet li għandha l-soċjetà tiġġielidhom. L-ewwel darba li daqejna fil-pjazza l-programma minni fil-pjazza. Hawnhekk kien hawn jekk taqra l-minuti kien hawn kontroversja għax ħafna nies jridu li l-programm nibqgħu nagħmluh fil-pjazza. Mhux hawn. U kien hawn min qed nagħmluh hawn fil-fatt minni xi 4 snin fil-pjazza quddiem is-salib. U hemm dik il-ġirajja meta u bad il-gazin sawn file bil-planċeres marru nistgħu żarmawlhom ramawlhom lem. Jiġifieri ċertu ġirajjiet għax meta aħna minna l-ewwel darba għaddejna mill-pjazza, allura ridna nuru li tħallna fil-pjazza, allura minna programm fil-pjazza. U kieku ridna, jifi konna nibqa' postna hemm quddiem is-salib il-planċer ta' hemm. Imma mbagħad speċi iddeċidejna niġu hawn. Hemm ħafna ġrajiet, daw Kieku kelli nerbu bejn l-istorja bejn il-mużika. Fil-mużika li tgħid forsi rivoluzzjonari x'inhi rivoluzzjonarju. Jiena dejjem xtaqt li nkunu banda, mhux banda tal-festa biss. Banda li ta' kapaċi tagħmel kunċert f'teatru, banda illi kapaċi tattira ċertu udjenza. Fil-fatt dawk il-kunċerti li naħseb qed tgħid rivoluzzjonarju li għamilna sensiela ta' kunċerti kien jidher write-up fuq il-kunċerti li nagħmlu fuq it-Times. Qatt ma kienu jidhru fuq il-banet li jkollok isem ta' kritiku tal-mużika. X'imkien semmejthom jikteb fuq banda għax daw il-kritiċi jiżu l-banet bħala xi ħaġa sekondarja. Ibri aħna provajna li nkunu ta' xejn dejjem iktar rivoluzzjonari. Hawnhekk fis-soċjetà u diversi ritratti mhux qed jidhru hawnhekk imma fis-swali oħrajn li għandna dawn huma kunċerti li saru f'diversi teatri, pereżempju jiena fit-Teatru Manuel, Sertemiza midħol l-Università ta' Malta, x'kien hemm iżjed anke naħseb l-Istitut Kattoliku jidhirli, jiġifieri saru ħafna. Issa, però biex tagħmel kunċerti bħal dawn kienu jiswew ħafna flus u kien hawn daqsxejn xnijata u ġew pereżempju nies jinkwetaw imma daw l-eluf kollha kif jista' jkun. Kien hawn dat-tip ta' kienu jiġu ġew id-nejk dat gergir kien jasal. Imma inti kellek dil-viżjoni xorta bqajt. Jiena la nkun konvint, jiena ndum naħseb ħafna x'se nagħmel, ma kien nkun konvint li qed nagħmlu
brida tajba u qed nagħmlu ġid tas-soċjetà. Kemm taħseb li saru musicals bħal daw? Kemm saru? Li għamilna sensiela ta' xi 10. Saru 10 ġifieri. Darba minnhom wieħed Leading Century pereżempju. Iva. Dik kienet interessanti. Iva. Għaddi niftakar Leading Century kien qamtra bil-kbir mal-management imbagħad. Għax aħna minn Cinema 16 kien is-sima l-kbir tiegħu. U kien hemm ir-rassa tan-nies tilgħin. U n-nies li jaraw il-films l-oħra ma setgħux jgħaddu. U inti s-sinema qatt ma jkun hekk, is-sinema taf kif ikunu, it-taraġ ma tantx ikun hemm nies maniġabbli jkun, imma aħna kien hemm ħafna nies u biex niftakar jiena u Godwin sejrin il-laqgħat magħhom ma li jmexxu hemm, ma nafx biex tad-deċesar. Godwin biex baqal minn forsi ma jkunx qed jifhem minn xed Ma kienx faċli tidħol f'dawk il-venues. Il-perit Godwin Aġus illi kien president ukoll anke tas-soċjetà. Niftakarni jien għadni jisni nemusa, jena Godwin se nitkellmu ma ta' Deċesar, se nitkellmu ma' Teatru Malmö, se nitkellmu ma' nies kbar li inti biex tikkunvinċihom illi ħadd tagħmel kunċerten. Mela qed jagħmlu li sinjal illi fadlilna xi 3 minuti, 2 minuti insomma biex nagħlqu din l-ewwel parti, għaliex imbagħad ħajkonna parti oħra fejn iridu nitkellmu dwar ħafna affarijiet. Fosthom, pereżempju, illi sena ilu Herman kien għaddej minn problemi serji ħafna fis-saħħa tiegħu. Bażikament kien għamel operazzjoni illi mill-affarijiet kollha li ġaluk tiffirma għax jista' jiġrilek hekk u jiġrilek hekk u jiġrilek hekk, daw ġrawlu kollha. Għalhekk ibqgħu magħna għaliex din l-istorja ħan nirrakkontawha kollha u l-iktar ħaġa li ħa toħroġ illum għall-ewwel darba hi x'kien għaddej minn ġo moħħ Herman dak il-ħin illi ġie mill-oppju u qalulu inti ġralek hekk u hekk. U bħalissa qiegħed l-ITU u qiegħed fil-periklu. Ibqgħu magħna għaliex ħajkonna ħafna affarijiet nirrakkontaw ma' Maestro Herman Farrugia Franz.